L-impenn tal-gvern li żgħażagħ ta' 16-il sena jivvotaw fl-elezzjoni ġenerali ma jirriżultax biss mill-fatt li se titnieda konsultazzjoni speċifikament dwar hekk. Fil-politika nazzjonali li tiffoka fuq persuni taħt 18-il sena, magħrufa wkoll bħala il-politika tat-tfal, diġà hemm proposta b'mod ċar f'dan ir-rigward. Din l-istrateġija tnediet fis-17 ta' Settembru u fiha jintqal li l-veduti ta' persuni ta' 16-il sena għandhom ikunu mismuha fil-proċess demokratiku. Dan billi jkun estiż id-dritt tal-vot tal-persuni ta' taħt is-16-il sena fl-elezzjonijiet kollha tal-Istat, lokali u Ewropej, tajt ċaru tont il-politika li tresqet tal-konsultazzjoni ferm qabel il-mozzjoni ta' David Agius u Marlene Farrugia. Fil-waqt li din il-proposta tkun diskussa f'dan il-kuntest, il-Gvern irid ukoll li jiffoka konsultazzjoni dwarha billan li jintlaħaq kunsens ġenerali fil-pajjiż. B'hekk 9 snin wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem għall-ewwel darba dwar il-vot lil żgħażagħ ta' 16-il sena, hemm ħafna x'indika li jista' jkun estiż. Kien fl-2015 li żgħażagħ ta' 16-il sena vvotaw għall-ewwel darba fl-elezzjoni tal-kunsilli lokali biktar minn 4,000 kienu eligibbli li eżerċitaw dan id-dritt. Iżda l-kap tal-Oppożizzjoni li taqa' mal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ it-tlieta filgħodu, dan id-dritt daqs li kieku għadu ma natax, skont hu dan għax m'hemmx elezzjoni kull sena. Skont hu l-eluf li marru jivvotaw fl-2015 kienu biss daħk fil-wiċċ. Allura dan kien assolutament daħq fil-wiċċ.